kważi 120,000 familja se jkunu qed jibbenefikaw minn kola addizzjonali din is-sena b'investiment totali ta' 28 miljun euro. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Politika Soċjali u l-Familja Michael Falzon fejn spjega li dan il-mekkaniżmu ddaħħal fl-aħħar leġislatura u baqa' għaddej biex jagħti sostenn mhux biss lil dawk il-familji li qegħdin f'riskju ta' faqar iżda wkoll il-familji oħrajn li għandhom dħul baxx jew inkella medju. Dan il-benefiċċju se jkun qed jingħata lill-familji li dħul ekwivalenzzat tagħhom u taħt id-dħul medjan nazzjonali li skont l-aħħar ċifri tal-NSO jammonta għal 20,430 euro fis-sena għall-individwi. Il-benefiċċju jinbidel skont l-ammont tal-persuni fil-familja. F'konferenza tal-aħbarijiet is-Segretarju Permanenti Mark Musu wkoll spjega li f'dawn il-benefiċċji ġew inklużi 1311 il-familja li se jirċievu żieda wara li applikaw bejn Jannar u Marzu minħabba li ma setgħux jiġu identifikati awtomatikament mis-sistema stess. Id-dħul ikkunsidrat għal dan il-benefiċċju u dak tal-2024 skont id-dħul irreġistrat mal-Kummissarju tat-Taxxi, filwaqt li dettalji oħrajn ikun jistgħu jinġabru mis-sistema tad-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali. Ir-rata bażika tal-benefiċċju għall-2026 hi ta' 5.24 euro fil-ġimgħa li tirrifletti l-kumpens addizzjonali tal-kola akkumulat bejn l-2023 u l-2026. Aktar ma dħul ikun baxx, aktar ikun għoli l-benefiċċju. L-istess japplika għad-daqs tal-familja b'dawk akbar jirċievu ammont ogħla. Il-benefiċċju jvarja minn minimu ta' 200 euro fis-sena, jiġifieri 3.85 euro fil-ġimgħa, sa massimu ta' 1900 fis-sena, jiġifieri 28.85 euro fil-ġimgħa. Mill-familji kollha li se jibbenefikaw 46,814 huma persuni singoli li ammontaw għal 46% tat-total, waqt li 28,931 huma koppji u 26,219 huma familji bit-tfal. Dan huwa tħaddim ta' mekkaniżmu li kien parti mill-manifest elettorali mhux ta' din il-leġislatura ta' qabilha u hija tkompli ta' investiment fin-nies. Hawnhekk qed naraw pagament li se jlaħħaq 28 miljun euro l madwar 100,000 familja. L-investiment jekk tgħoddu bħala sena huwa xejn inqas minn 56 miljun euro. Huwa tkomplija ta' dak li għamilna kemm inna fil-gvern nkunu dejjem hemmhekk man-nies ma' naħa tan-nies u li ngħinu l dawk li iktar ikollhom bżonn. Il-Ministru enfasizza li l-Gvern se jżomm dan il-mekkaniżmu bħala parti mill-għajnuna soċjali tiegħu waqt li l-ħidma sfiqa favur il-familji u dawk li għandhom bżonn l-akbar appoġġ se tkompli.